Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal, kif intom? Illum ġej daqsxejn sal-għalqa tas-siġar tal-larinġ. Se naqta' ftit larinġ għal Zizi u għal sħaba. Bdejt milli ma siġra se naqbad nieħu. Araw daqsxejn x'siġra għandna hawnhekk. Kemm fiha larinġ kbar u oranġo. Ejja nodduhom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Din is-siġra fiha 10 larinġiet. U jien allura kemm għandi bżonn larinġ? Għandi bżonn waħda għal Zizi u għasħaba kollha. Ħanodduhom daqsxejn tridux, mela, hemm Zizi, Baba, Tetu, Nunu, Kika, Gigi u Meme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Irrid 7 larinġiet mela u x'veru. Waħda kull wieħed. Illum sejrin noddu mill-1 sal-10. Tlaqna! Illum Meme qedtejn lil Baba fil-kċina. Baba tħobb issajjar ikel bnin u Meme tħobb tikol ħafna ikel tajjeb għas-saħħa. Flimkien se jippreparaw riċetta bnina għal ħafna nies. Għax Meme tixtieq li fir-raħal tagħhom kulħadd jiekol bnin. Baba u Meme se jsajru għar-raħal kollu. Il-aħwa x'biċċa xogħol għandhom. Baba qed tgħid lil Meme li għal din ir-riċetta għandhom bżonn 6 bajdiet. Ejja ħalli nodduhom flimkien. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 bajdiet. Issa għandna bżonn 8 bananiet. Ejja ħalli nodduhom flimkien. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 bananiet. Mela sa issa għandna 6 bajdiet u 8 bananiet. Meme f'idea għandha 10 karrotti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
kemm huma sbieħ, twal u oranġjo. Melissa għandna l-ingredjenti kollha u x'tassew. Tridx nodduhom waħda tal-aħħar ħankunu ċerti? Ejja nibdew mill-karotti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Mhux 10 kellna. Ejja nerġa' nodduhom flimkien. 1, 2, 3, 4. Żomm daqsxejn, dak Gigi x'għandu f'idejh? Gigi qed jisraq il-karrotti ta' Meme. Ara, ġiet Zizi issa? F'idejha għandha borża tqiq. It-tqiq għandhom bżonnu għal din ir-riċetta. Gigi qed jgħidilha li fjakka qabdu l-ġuħ u għalhekk seraq il-karrotti. Zizi qed tipprova tfiem lil Gigi li dawk mhux tiegħu u li ma nistgħux naqbdu nieħdu l-affarijiet li mhux tagħna. Proset Zizi. Gigi qed jinduna l-iżbalja u jagħti l-karrotti kollha lura lil Meme. Ejja nerġgħu nodduhom flimkien. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 karrotti. Issa għandna l-ingredjenti kollha tar-riċetta. Borża tqiq, 6 bajdiet, 8 bananiet u 10 karrotti. Fidejkom issa Baba u Meme. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.